نقطع قلبنا لخوتنا لوليدنا يجوا دور لك مليخنينا مليخنينا إهنا لينا على ليستا كلش يفرنا دنوبيتنا ويوصلنا على هاي تديم أمين وفلم كنا يوم فهروا لله غلوريا لله في لولي تسمويت وباج فلات البدمين تاريدا تايبا نفهروك نبركوك نتوراوك نتوك جيخ ردو لك خيرا غلوريا كبيرة تياك مولي الله سلطان تسما الله مسيلي تستا كلش مولي بين واحدين يسوع كريستو مولي الله هروفت الله بين المسير انت تنخي نبيت الدنيا خنالينا انت تنخي نبيت الدنيا القتل بتاعنا انت ليت فلمين تالمسير خنالينا عليش انت وحدك قديس انت وحدك مولي انت وحدك اللولي يسوع كريستو ما الاسبيريتو سانتو في الغلوريا تالمسير الله امين نطلب او الله هنيني افمانا بنت مين دايفا بشاهنا منعملو تفكيرة الفيج نبلا تبا ام الله ماريا بلاينونا تتال بتخ ننترفا ومحزنيتنا ونيشو حي قديسة ببنت جسو كريستو سيدنا ليو والله لمية كيشو سالتا في المكيمة الاسبيريتو سانتو al deiem ta deiem. Amen. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżajja. Ifirħu lil-Ġerusalem, tennew biha, intom il-koll ħbib tagħha. Qabżu bil-ferħ intom il-koll, li qsam twit il-qalb magħha. Hekk intom terdaw u tiġbgħu minn sider il-faraġ tagħha. Terdaw u titgħaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej, arani, se nifrex fuqha is-sliem bħal xmara u bħal xmara tfur bil-ġid tal-ġnus. U intom terdaw u fuq id-dirajn tintrefgħu u jżelu bikom fuq l-kubtejn. Bħal ma hom tfarraġ il-bina, hekk jiena nfarraġ lilkom u f'Ġerusalem titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxixa ħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu qit il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inrodu ħajr lill-Alla. Inti foħrija tal-poplu tagħna. Inti foħrija tal-poplu tagħna. Imbirka int, binti, minn Alla l-għoli. Imbirka fost in-nisa kollha tad-dinja. Imbirek il-mulej Alla. Li għamil ismewiet u l-art. Inti foħrija tal-poplu tagħna. It-tama li kellek ma tgħib qatt minn qalb il-bnedmin. Huma u jiftakru fil-qawwa ta' Alla. Inti foħrija tal-poplu tagħna. Bil-wifq għall-Evanġelju. Marija, għax inti emmint li seħħ kull ma bad jgħidlek il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelu skont San Luqa. Gloria li jek mulej. F'dak iż-żmien Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazzaret. Għanxebba mar sa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David. Tix-xebba kien jisimha Marija.
l'Angelo da Holanda u qal ilha ifraħ mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek. Itħawdet ħafna dan il-kliema. U bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setgħet fis-ser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qal ilha. Tibġaħs Marija. Għax insibt grazzja quddiem Alla. Ara, inset nissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesù. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bejn il-għoli. Il-mulej għalha qed jieħi tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob. U ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu. Kif ikun dan la darba jiena veġni? U ġeb l-Anġlu qal ilha. L-Ispirtu Santu jiġi fuqek. U l-qawwa tagħhom li tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwelet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bejn Alla. Ara. Il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuhita wkoll nislet iben fil-ġuf. U ġa għandha sitt xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija. Ara. Jiena l-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kemtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Minar mikrofon ma nkunux nistgħu nikkomunikaw sewwa. Qadni niftakar xahar kont għadni kemm qiegħed bħala direttur spiritwali kont ħammexxi grupp li kellu jkun l-urt. U niftakar li kif wasalna eżattament fil-pullman kien hemm waħda mara u daret lejja qalt li Fader inti sejjer tagħmel niftakar kien fil-ħodu kmini ġifir ħabta ta' s-satej u nofs ta' fil-ħodu. Dak il-ħin konna naslu. Għettela jina l-ewwel ħaġa li sejjer nagħmel huwa ħammur fil-grotta. Hemmhekk. Nitlob. Għax għalhekk ġejna. Il-festa tal-lum marbuta ħafna ma' din il-grotta, l-grotta ġewwa Lourdes, Messambien. Il-grotta fejn bħallum fil-11 ta' frar 1500
1858 deret din is-sinjura qudiem din it-tifla Bernardet. Il-grotta. Tafu għalfej kienet magħrufa dak iż-żmien il-grotta ta' Mislabien. Kienet magħrufa biex il-ħnieżer imorru jiskennu hemmhekk. Tista' timmaġinaw ma tantx kien hemm xi irwejjaħ li inti tħu pjaċir bihom. U s-sinjura hemmhekk għażlet biex tidher. Forsi nistgħu jkun tgħiduli fil-ħmieġ. Għaliex qed tfakkarna li jomna Marija bħal bina Ġesu ma jiddejjaħx jiġi viċin tagħna anke jekk ikunu maħmuġin bid-nubiet l-għaxqa tiegħu jagħmel minn kollox biex jirressana. U għalhekk ġiet is-Sinjura f'dan il-post. Mhux biss għalik u għalija li forsi aħna nemnu, imma għal dawk li tilfu l-fidi, għal dawk li qegħdin mafġin fid-dlamijiet, fid-dnub, fil-ħasem. L-ewwel dehra tagħha mal-ewwel tagħtina messaġġ verament qawwi. Hija tidher bil-kuruna. U Bernardet mal-ewwel daħlet idejha fil-but u ħalġet il-korona. Min jaf kiek hu aħna, min jaf aħna bħalissa ngħidlek isma' daħħal idejk fil-but. U x'issib? Imma dak iż-żmien kulħadd kellhom dik il-fidi tant qawwija, dik il-fidi li kulħadd jemmen. U għall-ewwel ma setax xittella idea. Imma mbagħad bdiet titlob. Li tgħid ir-rużarju. U s-Sinjura. Bdejt wieħed beda jara l-fum taħlaħa beda jiċċaqlaq. U fil-kuruna ta' rużarju tot iż-żibeġ. Isu l-ewwel messaġġ verament sempliċi ħafna. Is-Sinjura qed tgħallem lil din it-tifla titlob ir-rosarju. U jiena ħandur lejkom ħa nagħmilkom mistoqsija llum fil-ftit ħin li ħajkonna ħa nagħmilkom x'taħseb fuq ir-rosarju. Għadek titolbu, għadek temmen fil-kuruna, għajdin. Fost id-deriet jiena laqtitni ħafna anke l-mod meta is-Sinjura l-Madonna tistieden lil din it-tifla biex tiġi għal 15-il darba. Laqtitni ħafna l-espressjoni kif qiegħda bil-lingwa Angliża. Could you please, could you be so kind to come here for 15 times? Ara l-ġentelezza ta' dilhom. Kif titkellem, kif tistidilna. Tistidil lilek illum biex tersaq leha. Miex qed tistidnek biex tmur fil-grotta ta' Mislabien. Imma qed tistidnek biex inti tidħol fir-relazzjoni tiegħek magħha bit-talba tar-rosarju. Semmejt il-grotta. Semmejt il-kuruna. Imma ma nistax ma nsemmix it-tajna. Kienet fid-disa' dehra. Lis-Sinjura tmur tgħid lil din it-tifla biex tmur tħaffer. Tmur tixrob dik marret biex tixrob mhix mara. Imma mletilha sinjal. U dik obdiet.
وبدي تخفر. ومن فلو كلمة الأول هاريج التاينة التاينة ما ليش التاينة بس كومبليت التيني تيلة الربا دربا وفلخر هاريج للما التاينة وللما التاينة من يجي هو السيمبولو تالهميج تانا O Maria e te dinna, omna, biex induru lej bina ġesu. Għax uġi biex jaħselna. L-ilma. Dak l-ilma li ħareġ mil-kustat tijaw dim u ilma. Dak l-ilma li nattafna. Li jirġajtina l-ħajja. Dak l-ilma. Jirġaj minna nedmin ġotta. Dak l-ilma li naddafna meħżunita u mid-nubit tagħna. Mistaċ ieħor li Marija qed inter b'dawn il-ġesti imma biex ifakkarna kemm aħna bżonn li aħna narfu t-tajn li aħna qegħdin nerxu fih u nersqu lej Ġesu għall-konverżjonijiet. Kien hemm momenti fejn anke qalet il-Bernardet biex jitolbu, biex titlob għall-konversjoni. Imma mbagħad għamletilha mistoqsija jew iktar milli mistoqsija kważi insistiet is-Sinjura ma' din it-tifla muret il-qassis biex hawnhekk jibni l-Knisja. Ma jrix inkun minflok din it-tifla jien. Dik ir-responsabilità li tmur quddiem il-kappellan u tgħidlu din il-Sinjura li hija qed nara għandlek biex tibni l-Knisja. Mhux taf xejn naħseb jiena l-ewwel ħaġa li Alla Alla mur, ħu paċenzja, erġa' mu fejn kont. Imma ara kif jaħdem Alla. Din it-tifla x'kejkna. U mhux Knisja nbniet. U waħda, tnejn u tlieta. Ibni l-Knisja. Għax taf Marija li mingħajr il-Knisja ħad tkun ħafna diffiċli biex aħna nsalvaw. Għax mingħajr is-saċerdot, mingħajr is-sagramenti, mingħajr iqrar mingħajr l-Ewkaristija. Kif tridna nsalvaw? Kif tridna nimxu din it-triq? Din it-triq leħ. Dan huma messaġġi. Dawn huma qofol tal-messaġġi li qed terġa' tfakkarna llum Marija. It-talb, l-ilma, il-konverżjoni, il-Knisja. Qed niftakar aħna sejjin lura minn Franza, mill-Lourdes. Ġejjin Malta, in-nies li kelli miegħi u kien hemm gruppi oħrajn talbu lilna s-saċerdoti biex imbirku dawk l-istatwi u dak l-ilma u dak kollu li jkunu ġabu magħhom biex iqasmu lill-oħrajn. U niftakar kien hemm waħda qalt li Father kemm nixtiequ nibqgħu hawnhekk l-ultima. Ħajkonna ninżlu Malta issa. X'tgħidilna? U dak il-ħin għadni niftakar għedtilha. Is-Sinjura qed tibatna biex kull wieħed u waħda minna fid-djar tagħna fl-ambjenti tagħna noħolqu din il-Knisja. Ngħixu dak kollu li qaltilna is-Sinjura. Inwaslu din il-fidi lill-oħrajn. Dak kien xi 27 sena ilu. Min jaf illum is-Sinjura x'qed tgħidilna.
biex nerġgħu nibnu l-Knisja tiegħu. Minix qed ngħidlek xi knisja tal-ġebel, ma kull fejn inkunu fid-djar tagħna. Noħolqu dak l-ambjent, dik il-fidi, dak it-talb, dak ir-rużarju, dik il-kelma li twassal. Waqt li sejrin inkomplu bil-qudiesa. Aħsbu fuq din il-mistoqsija mbagħad ħa neħdu ftit telefonati. Inti, x'taħseb fuq ir-rosarju? Ejdilna. Mument ta' skiet. Tal-momenti ejja nwasslu t-talb tagħna. L-interċessjoni tiegħek Marija llum qiegħed nitlob biex niskopru iktar. It-talba tar-Rużarju biex tkun verament għall-qalbna biex ma tgħaddix ġurnata li ma nitolbux din it-talb. Unnitolbuha bil-qalb. Nixtieq nitlob fil-ġurnata sabiex bl-interċessjoni ta' Omna Marija u ta' Santa Bernardet biex ma naqtawx qalbna. Biex nikbru fil-fidi. Biex inpoġġu l-Ġesù fin-nofs ta' ħajjitna. Nixtieq ninterċedi għal daw kolli li bħalissa inti qed issemihom bis-semel, bis-simhom, dawk li tilfu l-fidi. Għall-konverżjonijiet u nixtieq nitlob mod speċjali għall-konverżjoni ta' Malta. Għamel it-talbiet tiegħek ukoll. U l-iktar nresqulek il-morda kollha tagħna. Dawk li qegħdin fl-isptarijiet. Dawk li qegħdin fl-ħajtihom, dawk li tant għandna bżonn nitolbu għalihom. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frod tal-ġuftijak Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Naddu all-offertorio. Kint mulli għalla tal-ħolqin kollu. Għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għalli. Alla għaldejjem. Birek int mulli għalla tal-ħolqin kollu.
għax fit jubitek tajtna l-imbit li għedin nofrulek. Frotta d-dilja u xoll il-bnietem. Li minnu s-sira lina, il-xorb ta' roħ. Birek għalla għaldej. Għaldej. Il-qana mulej għalla tana. Umli u nidma u timek. Għamil kun joġbuk da' sakrifiċi. Li sejrin nofrulek. Naddafnum li mezzuniti. U d-nubti għaj, neħjini. Itolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom. Ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Nilqalmu lejn minnek sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' isem. Aħ tiġi tagħna ta' knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej il-vittma tas-salvazzjoni. Li aħna qegħdin nofrulek. Missil bla teba tal-Veġni Mqazza Marija. Kif lila tajta l-grazzja minn qabel. U ħarista minn kull teba ta' dnub. Ekku kollinna bit-talb tagħha. Teħlisna minn kull ħtija. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħaj il-mulej għalla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tassew mulej mis-Sir Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħajr. Int ħaris lill-Veġni Mqazza Marija. Minn kull teba ta' dnub tan-nisser. U żej inta bil-milja tal-grazzja tiegħek. Bekk ħejjejta bħala hum xierqa l-ibnek. U fiha wrejt il-bidu tal-Knisja. Il-arusa tiegħu kollha żbuħija. Bla ebda tikmixja jew teba. Jie bħala l-Veġni l-aktar safja, kella ġif id-dinja lill-ibnek, il-ħaruf bla teba, li ħassaħ tiegħna. U inti ħtarta fl-oskur ħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata ta' grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli, offer bir infaħruk u ngħidulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Is-smawit u l-għad mija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smawit. Inbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna flori tas-smawit. Ġesu maħbub. Ija u salta. Fuq il-Knisja tiegħek. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Krist. Li meta kien se jingħata biex merrajħ ibati. Bħal ħobż. Rat il-ħajr. Qassam. Tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu. Kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata lilkom.
Ekku kol wara likla. Khalka alci. Rejaratin hajr. Tali disciple ti awa al. Kudu. U xorbu minnu l-kol. Aġdan uwa l-kalci ta' demmi. Tal-pati ġdijt li jibqaltajem. Id-demmi xerri tal-ikom uwa l-ħafna. Għal-mafra ta' d-nobiet. Għamlu ta' tifkira ti għaj. Siret, jien qed noffrilek. Id-demm iżjed prezzjuż tal-ibn divinitek. Flimkien mal-qudiss kollu li se jirisir illum fid-dinja kollha. Konverżjoni tal-mitinbin. Konverżjoni ta' Malta. Għal dawk kollha li qed iseguna f'dal-mument. Għal-morda kolla tana. Għandja laċ. Għall-erwija ta' dinja kolla. Ben kalla sar bnejta. U għamma l-fost. Kalli lebda qatra ta' demmek. Tinxtere ta' xej. Dan huwa l-misteru. Tal-fidi tagħna. U nħabru mewtijak, mulej. Inxandru bil-fehl għamin tijak. Nistennewk. Samma tiġi fil-gloria. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajta li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kont għandna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jiena li naħdu sehem il-ġisem. U dem ta' Krist. Ftakar mu li fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, saċerdoti, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bi tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Tħejna lina l-kol nitolbuk. Għatina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Veġni mqazza u mallew omna. San Giuseppe, San Pawl mis-Sirna, qaddisin protetturi kollha tagħna, Santa Bernardet. Li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili maħum infaħruk un sabbuk ġesu Krist, ibnek. Bi Krist, ma Krist, fi Krist. Jiena tal-ilek għalla missilli tista kollax. Flimkiema l-Ispiritu Sant, kull ġiħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba tal-Missierna. Missierna li jinti f'ismewiet. Jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema. Ekda fl-art. Għatina l-lum. Għaffridna d-nubietna. Għamma naffu minnu ħati għalina. Raddaħanix fi t-ġrib. Iżdaħlisna minn d-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull d-deni. Għatina fi t-tjiba, hunina tijek il-paċi fi zminna.
biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub. U mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw ilhena u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna qawwa l-glorja mulej Ġesu Kristu. Li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom Islim, nagħtikom Islim tiegħi. Tħares lejn nobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad hija l-mulaqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xuxi. Ġisem flimkien ma' dejjem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun iswelna set qarbuna biha għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet ta' dinja ħejna lina. Ħaruf talla tneħħi n-nubiet ta' dinja ħejna lina. Ħaruf talla tneħħi n-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulli Ġesu Kristu nitolbu li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda fiħnina tiegħek tkun għalija l-ħażin u l-fejqan ta' ruħi. U ġisem. Dan u ġessu. Dan il-ħaruf talla. Dan u għadat li neħid nubiet ta' dinja. Xin jaħna mistietna għal di l-ikla għattissa. Mule, ma jistħu li jistħu ta' tissa għaftiħi. Izdejt kelma għada. U ruħi. Intom li għedin is-seguna. Għamilet qarbina ta' xewqa. Ejlu l-ġesu. Kem tixtiqo. Iftaħ il-bibin ta' qalb tijak. Xalli ħiġi fit. Osu. Uħob. Il-ġisem ta' Krist. Amen.
ta Kristu salvani, dem ta Kristu wisqini, ilma tal-kussa ta Kristu waħsilni, passjoni ta Kristu sabbani, oġi suħanini smani, bjagi tijek għabini, talini għat ninfiret minnek. Milladu ħazin ħarisni, fissija ta' mewti sejjaħli, ċe wahdanek il-qani, x'malanġlu qaddisin tijek, nfaħrek, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ċeddu l-konsagrazzjoni tagħna lill-Marija, jiena mitna bniedem, nġeddet fidejk jew immakulata, il-wedijiet tal-mamudija tiegħi, jiena niċħat is-Satana. Iddeċiedi li nimxi wara Ġesu Kristu ktar miqrib minn qabel. Marija, jiena nagħtik qalbi. Jekk joġbok qabada bin-nar tal-imħabba Ġesu, għamilha dejjem iktar attent għall-axbil li għandu għall-imħabba u għall-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħi fil-qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija, jiena nafdu kompletament li l-nifsi lilek, ġismi u ruħi l-ġid tiegħi kemm interjuri f'koll esterjuri. U anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jogħġbok, għamili jiena f'dak li jienu dak li għandi kun dejjem jogħġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata milli aħni nagħtik strument f'idejk. Tkun nista' nagħtilek bal-glorja l-Alla. Jekk naqa', ħudni lura Ġesu. Qassilni fid-demm u l-ilma li joħolġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-għajn tal-ħnina u l-imħabba tiegħu. Flimkien miegħek huwa immakulata. Dik li dejjem tagħmel rida tal-Alla, jiena naqgħod miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offra jinnifsu fl-Ispirtu lill-Alla l-Missier għall-ħajja tad-dinja. Amen. Sammi kiel Arkanġlu, tħola lina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna ta' kontra l-ħażin u l-qassis tax-xitan. Iraznu Alla li tolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tiegħek fil-tifend ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Rakukom li immedjatament ħanieħdlu hekk f'mumenti ta' nisimgħu anke ftitlilkom il-kummenti tagħkom fuq x'taħsbu anke fuq ir-Rosarju. U mbagħad nispiċċaw flimkien bit-talba tar-Rosarju. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna li tqarbina mqazza li għamilna. Tfejjaq fina l-ġrieħi ta' dik il-ħajja li minna baġa kbir ħarist li l-Verġni Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santo. Amen. Morru għexu fil-paċe ta' Kristu. Rroddu ħajr il-lajl. Ma tmorrux ibqgħu magħna issa sejrin nisimgħu dawk l-intenzjonijiet li aħna ħankunu anke nitolbu għalihom u immedjatament nibdew nieħdu it-telefonati tagħkom. Daħlulna dawn it-telefonati. Nitolbu għal Josette minn Birżebbuġa li ser tagħmel operazzjoni f'sieqha. Talb għal Joe li għandu problemi fil-kliwi. Nitolbu għal koppja minn Ħall Tarxin li għandhom il-COVID. Nitolbu għal-raġel li għandu kanser fil-pulmun. Mara minn San Ġiljan tixtieq talb għall-mara tat-tifel li tinsab ma tiflaħx ħafna. Mara tixtieq talb għall-ruħ nena Mizzi
من هالقرمي اللي قال 12 سنة ميتة. قوم تشتيق طالبة الطفلة من حالية عشر تبدأ الكيمو وطالبوا كل الراجل الطفلة اللي سير يعمل الكيمو وكل مرة تشتيق طالبة الكوبيا بشي كلهم تربية. قوم تشتيق طالب أطفال بش يصير كونفرزيوني فيه. مرة من برزبوجة تشتيق طالب الطفلة تاربع سنين لهذا كم دهلت السبتار. برسونا من هالأرمي تشتيق نطالبوا الطفلة تحا بش يعبدوا طريق الطيبة. برسونا من مليها تشتيق نطالبوا الروح جون ستاليني. برسونا من سانتا فينيرا تشتيق نطالبوا الرجل تحا اش ايت لايتيو بالكوفيد واللوحتة عشان دا الكوفيد وكل. برسونا من بركركارا تشتيق نطالبوا الفاميليا زاميت. برسونا من هالاشا تشتيق نطالبوا الطفل تحا اش هيعمل اوبراتيوني ونطالبوا كل المسير المرة تيو اش ايت لسبتار. برسونا من المقابة تشتيق لنطالبوا الفاميليا تحا عشان دوم الكوفيد. مرة من هالزبار تشتيق نطالبوا الروح مارتن فيلا. مرة من بركركارا تشتيق نطالبوا الزوجة تارشيسيو دي جوارا. برسونا من هالزبوش تشتيق نطالبوا الفيقان تهوى عش ايات الستار. مرة من رهل جديد تشتيق نطالبوا الطفل عش يهو دروغا. برسونا من هالعشاء تشتيق نطالبوا عليا اش مجوا ونطالبوا كل الكنيسة والدنيا كلها. راجل من هالأرمي يشتيق طالب المرة تيو لياندا ديبريشن. مرة من ندور أودش تشتيق طالب المايكل غاليا. مرة من المقابة تشتيق طالب عليا والراجل لينساب مجو خفنا وتشتيق ترنغراسيا لالا لإطفال أملو باتشي ورا سنتين. نطلبوا المرة من هزبوش لدباتي بلوجيه تراس وينيا. مرة تشتيق طالب الروح مسير باولو غريشتي وتشتيق طالب الفاميليا. مرة تشتيق طالب الروح باولو دبونو. راجل يشتيق طالب المرة تيو والطفل عشان دوم لينكويت. مرة تشتيق طالب البنا والمرة تيو بيش يصير كونفرزيوني فيهم وبيش كلهم تربية. مرة من بلاط البيضة تشتيق نطلبوا الكونفرزيوني تطفال والنبطيات عش ما يتكلموش واللوحتة عشان دول انسيتا. برسونا من ساندا فينيرا تشتيق لنطلبوا أطفال تحا عش هاي كلهم تربية والحبيب تحهم عشان دو كانسر والفاميليا كلها. برسونا من هالزبار تشتيق نطلبوا الراجل تحتا عش هيعمل اوبراسيوني في داره ونطلبوا كل اللوحتة عش ما تخرج بالليل. برسونا من الموسطى تشتيق لنطلبوا الام وبنت بشيرز أولين شوشين. برسونا من سان جيليان تشتيق لنطلبوا أطفال بشيرز أولين جسو ويكونفيرتو ونطلبوا كل الهوى والمرة تيو. مرة من السجيوي تشتيق طالب الفاميليا. مرة من هالأرمي تطلب السيو كارمينو برسلي انساب لستار باتي بالنرف توري. طالب الروح الراجل ديفيد من هالعشاء والنبوتيت. نرغسياكم هفنا. Kien hemm mument darba fejn verament ħassejtni gburi li jiena Malti u gburi li jiena saċerdot.
Tafu meta? Meta kienet l-ewwel darba li jena kont qiegħed l-urt, kont ħadd l-ewwel grupp tiegħi, ma kien tiegħi xejn għax jiena kont tagħhom proprja. U niftakar tieni ġurnatak minn is-sejjer żball kont ġejt mistieden biex waqt il-puċċissjoni u flambo hemmhekk ikun hemm diversi nies li jkunu qegħdin jitolbu r-rużarju u jiena kont bħala saċerdot ngħid nitlob posta rużarju bil-Malti. Mhux biss gburi għax inqassis u jiena Malti, imma gburi għax kont qiegħed ngħid u nitlob dik it-talba li verament kienet u għadha u tibqa għall-qalbi. Għandu lejkom, ċemplulna, x'taħsbu fuq ir-rosario? Monotona? Titolbuha? Ejdi wlet għal xi, ħa nisma'kom ftit. Nistgħu neħdu xi telefonati, tinsewx li meta ċemplu dejjem baxxu set tat-televixin baxxuh u dejjem kelmuna fuq it-telefon. Għandna ftit ċans imma Don Juan qal li llum ma jistax ikun ma neħdux fit-telefonati, jagħtlu mela li bil-qatt kollha. Ma mi qegħdin nitkellmu jekk tkunu tridu tibqgħu għandna hawn imma tistgħu tagħmluha bil-qatt kollha. Ma min qegħdin nitkellmu? It-talba tar-Rosario għaliex illum il-Madonna tal-Urt maġuna ħafna anke twasslinna anke ir-Rosario għax hija deret ukoll anke bil-kuruna tar-Rosario u anke titlob ir-Rosario biex ngħidu hekk imiss ħatiġi ħatejt it-tislima u l-qaddisa ma tistax tgħidhom imma tidħol magħna biex nagħtu tifħir. Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello, yes. Miegħek ukoll? Emma. Emma, ejdinna Emma. It-talba tar-Rosario hija it-talba li tiġbor il-ħajja ta' Ġesù ta' Marija il-kontemplazzjoni ġvera. It-talba tal-familja hija qalbi ħafna u minn isir jalla jtjom żorda ġenna rabbewna florda fit-talba tar-Rosario qatt konna norqdu jekk ma rridux it-talba tar-Rosario wara ma titkellimx. Anke il-Madonna tal-Urt jiena nħobba ħafna. Jiena naħseb għandek xi grotta x'imkienek fid-dar, xi grotta żgħira. Ekku, ekku, għandi il-Madonna tal-Urt għandi qiegħda fin-niċċa kif tidħol. U x'loqtot li ktiktar hekk mill-messaġġi kollha x'għad ħafna messaġġi il-Madonna f'dawn id-deriet, l-iktar ħaġa li toltok inti? L-iktar ħaġa, sta tolbu kit-talba tar-Rosario, nitolbu għal-konverżjoni tal-mitinbin, penitenza. Penitenza, il-Madonna li tgħid penitenza, penitenza, penitenza. U anki tolqotni ħafna anki fejn qalet lill-Benna, il-Santa Benna l-Dessa b'konnett inti biex tħaffir is-sajn u għadu anki ġej lil-ma tal-lum mhux vera. Inqdiet bil-Bernadette u naħseb ukoll trid tinqeda bina biex inġibulu ħafna rwieħ. Imma fit-talba tar-Rosario itlob ħafna għall-konverżjoni tal-mitinbin. Ħafna, ħafna. Grazzi. Anki kun Ave Marija, kun Ave Marija isni inħossni hemm minni bad li isni qed nippreżentala kun Ave Marija warda. Grazzi. Għax kull talba li aħna ngħidu nkunu qegħdin nippreżentawla anke din il-warda. Kull darba li aħna ngħidu din it-talba aħna nippreżentaw it-talba l-wart tagħna. Ta' nirringrazzjawk ħafna. Nistgħu ngħaddu għal telefonata oħra. Ma mi qegħdin nitkellmu? X'taħseb inti fuq ir-Rosario? Yes, ma mi qegħdin nitkellmu? Hello, Lili mill-imqabba jina. Eħe, ejdinna Lili. Jina l-ewel darba qed inġem peġi fi daqsxejn ċitata. Ma jimpurtax ta' oċtin kwieta, anke jien hekk kont l-ewwel darba li dert, insomma issa qalu li kan majt ftit. Rosario, naraħ nisbaħ talba li hemm, però tgħidu kull posta titaħseb xi ħaġa
يقول لك مخك تحت فوق اما مش قاعد تأبتيدو براست انت اتيت انت اتيت بونت امبورتانتي عليش التالب كله التالب مش بيز بالفوم ومخوك شمكن يخور وقلبك شمكن يخور اكيس تايكون من jaf kien jiena kiek u hekk nixtieq li nkun xi darba bħal ma kienet Bernardet ma dawk il-mumenti jekk f'dik il-viżjoni qed tara moħħa qalba hekk tidħol f'dak it-talb. Qed tgħidilna punt importanti ħafna. Tajjeb, nitolbu anke bil-moħħ tagħna fuq dawk il-posti li aħna nkunu qegħdin nagħmlu. Nitolbok biex anke Irużalju sejn ngħidu ftit momenti oħra wkoll anke tidħol anke b'dan il-mod. Nirringrazzjawk Lili, aħna wkoll inkunu kun nhar ta' ġimgħa tiddejja xi ċebbel. Naħdu piċir. Ta' kun imbirka, il-mulej birkek. Nistgħu nieħdu telefonat oħra, qed nipprova m'għandhomx ħafna ħalli l-ftit ħin li għandna tat-telefonat nippruvaw ndaħlu lil kulħadd tal-menu nkunu qed iċċemplu. Mammi qegħdin nitkellmu? Kemmi sabiħa li kemm iħobna aħna Kristu l-kbir, aħna iħobna bil-qalb, għal qalbiera kien ġabilna San Pawl bija, illum l-ewwel dehra. L-ewwel dehra tiskant ikoll foja mill-bambin kif qed dalba, kollox fogħu jagħmel, u li ntolbu dejjem anke minn jibuq min jitabju jom jgħasar se tislom biex ma jdak u ġobinna l kem napprezza il-frażijiet li inti tgħid u veru u qed irid jaqa' fuqhom għax alla kull ma jagħmel kollox sew hekk għadek kemm tgħidilna ngħid kollox sew kellna bżonn tidħol f'qalbna di li tsibek li inti qed tinna kull ma jagħmel kollox sew u tagħna lillomna u jkompli jibatilna f'postijiet differenti, f'pajjiżi differenti biex jiftħinna jnejna. Għax kemm il-darba nkunu niżlina d-nizla u jkun irid jgħidha jiġbidna u jtellana. Grazzi u l-mulej iberkek. Telefonata oħra, ma qegħdin nitkellmu? Tkellem sinjura, jew sinjur. Qegħdin naqsmu magħkom daw il-ħsibijiet fuq il-Madonna tal-Lourdes illi deret anke bil-kuruna fl-imkien ma' Bernardet. Ma' mi qegħdin nitkellmu? Dalli telefonata? Hello, jiena. Yes, iva inti sinjura. Eħed. Ma' Doris. Ejdinna, Doris. Ejdinna, eħed, kellem. Iva, baxxi is-set ta' television, baxxieħ. Please, baxxilu. Għax inkella ma tismanix, baxxieħ. Ma Doris minn San Ġiljan, Fader Solieto. Ejdinna. L-ewwel nett ngħidlek proċess tal-qudiesa kien tħatta verament bil-qalb għax taqt imur il-lejla peress li kienet anke l-ewwel dehra kont imur kuljum jiena. Imma xtaqt ħafna mmur u tant kelli l-intenzjoni li mmur u ħassejtni verament verament ma niflaħ xifhem. Tajjeb. U allura inaqgħod magħna u li jipprovdilek anke din il-qudies. U t-talba tar-Rużarju mhijiex monotona. It-talba tar-Rużarju hija talba speċjali lill-Madonna li hija meta deret fejn deret Fatima, Flurd, Medjugorje, dejjem talbet biex ngħidu r-Rużarju. It-talba tar-Rużarju hija għaqda speċjali ma' Omna Marija Santissima u ma' Bina Ġesù li għandna naħsbu fuq il-misteri tar-Rużarju. U minn xkunitna it-tfal għandna ndarruhom jgħidu r-Rużarju. Verament. Kif il-mamma tiegħi dejjem darritna minn ċokon u jiena bqajt ngħidhom il-lulidi sa 16-il sena baqgħu hawnhekk jgħidu r-Rużarju. Ma nafx hekk kienx ħa nikser xi regoli imma jaħfru li ftit imma kemm nieħu pjaċir meta jkolli ċans fil-għaxija fuq EWTN it-tfal jgħidu it-talba ta' Rużarju. Kieku tafu kemm hekk indarru t-tfal tagħna. U aħna l-koll ngħidina wieħed minnhom ġifieri aħna ma konniex imorru nordu kuljum qabel ma ngħidu nitolbu it-talba ta' Rużarju. Kun imbirka, grazzi ħafna tal-iċempil Doris, il-mulej miegħek. Tajjeb.
jidulna daċxej xtaħzbu għek fuq il-Rosario. Illum, fil-festa tal-Madonna tal-Urt, mo speċjali il-Rosario għahna nitolbu kol anke għal-morda tagħna. Mami, għedin nitkellmu? Nsalmu il-kom, Fader, jina grejs tal-mosta, Fader. Ejdinna grejs, ma l-anke l-ħamiz n-nexxi l-ek taqbadna u koll. Iva, kienet sorpriza kbira, għana għajlek. Ejdinna. Ejdinna. Fader, x-naqsa fuq il-Rosario, jina naqsa fuq il-Rosario, wara l-Qoddisa, l-izbaħ talba. Meta kont zaħira jina, kont niddejja għajdu il-Rosario, għax kienet tiġborna ommi u l-pa. Tkun iktar id-disciplina mill-imħabba, ma xi kultant inkunu rridu għadik id-disciplina. Ejdin. Ma dik ħana dik għaliex kien tibdejja l-Fader, mhux għassaċċ ir-Rosario, imma wara r-Rosario kienet issemmi lill-proxmu kollu. Għal dik, għal dak, għal. Hekk kienu l-antenati ta' hekk kienu. Hekk kienu bori nkun għadda żgħar. Veru, veru. U jekk tfixkilhom jiġu jibdew il-lista mill-bidu. Biżgur ma tfixkilhomx, hekk kienu. Taħt il-kurunella tal-Madonna. Imma mbagħad meta l-kbir jiġifieri u rrealizzajt l-Urt biss mod minn ta' xi darba Fader jiena. Illa, ħana għamilek mistoqsija, Grace, inti ma jimportax imbilli nagħmilek xi mistoqsija daqsxejn hekk. Mit-talba ta' Sliema u Qaddisa, liem l-iktar ħaġa li toqtok? Hekk. Ma nafx. Jo Falina issa nieqaf hemmhekk jien. Issa u fis-sija tal-mew tagħna ammi. Issa. Inti qed titloba, qed titlob il-Madonna issa, qed tisimgħu ħuti. Għax kulħin u kull moment. Issa għandna bżonn l-għajnuna ta' din l-omm. Dawk li għandhom omhom mejtin kemm jixtiequ jkollhom il-omm magħhom. U Ġesu danha l-omhom biex tkun magħna. Issa, issa. Kemm se jrid ngħiduha bil-qalb anke meta ngħidu di issa waqt it-talba ta' Rosario. Kompli kun magħna, nirringrazzjaw Grace, ma nafx hekk kemm xi telefonata oħra nistgħu neklu ma' xi ħadd ieħor. Ċemplunna tiddejqux il-fitħin li għandna qabel ma nibdew ir-Rosario x'taħseb fuq ir-Rosario. Ejdulna. Issa ndur ftit lejkom ukoll, Pawlu Marija, ħana mgħid il-mistoqsija ma' mami qegħdin nitkellmu. Hello Mary. Ejdinna Mary. Jina kont naħdem. U ma kelli xkinijiet ta' xogħol. Xkinijiet u ġranet. U kont noqgħod u ma kontx ngħidu Rosario. Ġieli kont nibda ngħidu ma mingħajr latanija, ma nħossniex komda. Okej. Għax forsi ma tkunx tafa blamment u hekk, veru? Eh, jista' jkun. Ukoll. Imma minn xi sena law dartejn u tlieta ngħidu. Proset, proset. U għax jisu ġi xi ħadd ħalli biex ngħid ir-Rosario il-mulej titini dak li għandi bżonn. Jiena nixtieq fejqan u s'issa mhux il-fejqan kollu imma nofs minnu tawli. Proset, proset. Tinsix li aħna qegħdin nitkellmu iktar mhux biss fuq il-ġisem imma affarijiet anke tar-ruħ. Fil-fatt, il-Madonna f'waħda mid-darijiet tagħha tafux qaltilha, tafx qaltilha lil Bernardet, qaltilha jiena m'inhiex ħanwiedek affarijiet żbieħ fid-dinja, imma l-affarijiet tad-dinja tal-oħra ħanwiedek ħafna affarijiet. Tajjeb, għaliex. Naħseb id-dinja l-oħra tkun aħjar minn din id-dinja żgur. Ażgur, imma rridu naħdmu għaliha. Tajjeb? Irridu naħdmu għaliha. U ninaqgħod miegħek mill-fidi tiegħek li anke waqt li nkomplu nitolbu għalfejn ma nitolbuhx għalfejqan. Mela le, imma mbagħad inħallu f'idejh aħna l-iktar ħaġa importanti il-fejqan tal-ruħ tagħna. Dejjemek ngħidlu fl-aħħar imbagħad hu mulej inħalli kollox f'idejk, nipprova nagħmel mill-aħjar li nista' mbagħad il-mulej u jaf. U bejnietna. Laqqas inti ma tistax ma tgħidux ir-Rosario inti msemmija għaliha, veru Mary? Ejwa. Allura, u tinsiex. U tinsiex. Jien mhux Marija Fatima, Marija Ċaċinta. Marija Ċaċinta, prosi. Għax aktar mitni ommi għax tajtilli kienet il-festa tal-Madonna meta twilit jien. Proset. Mela f'liema ġurnata twilit? 22 ta' Jannar. 22 ta' Jannar.
Kienet dak iż-żmien kienet ingħaqad qed il-Knisja ta' bil-Kirkara. Mela Karkariża inti? Iva. Ora bħali għax jiena Karkariż ukoll ta'. Kara mela. Il-mulej ikompli ibierkek. Tajjeb, grazzi ħafna. Mami qegħdin nitkellmu? Ċemplunna il-ftit kien li għandna ħan nisimgħu ftit lilkom. Ejdinna. Yes? Hello, Father. Għan iġak, il-Rosario jina nun, jow ġobna ħafna xe. Il-Rosario bħera li, l-ewel wahda isli għad faħħa l-lall, faħħa l-Madonna, xej mela, kull spiritualitet. Il-qaddisa fi globali, tissejdera biex fi globali għna, issa fil-moment edin kif edin u waqt il-mawtana. Proset. U il-missir na tal-batabiħa tal-missir. Mażat, eżat. Fil-fat għanna l-qofol tal-tal-tano. Għan iġmidlek ftit l-attenzjoni, zaħirek ma jimportax, għax inti qed tittifir l-Madonna. Imma fija l-islima għanna veru tifir qawwel il-Ġesù. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Kemm hija importanti. U għalhekk anke meta nitolbuh ħani ħuftit qed ma jimportax. Ħani ħuftit silta żgħar, ħsib żgħir meta tgħiduh ir-Rosario u titolbuh għatu ċans dik il-kelma Ġesù tinstema. U mbagħad ibdew il-qaddisa għax. U nibmedita fuq il-ħajja tal-Madonna. Eżatt. Kif ġie l-Ġesù, kif ġwiela l-Ġesù. U mo speċjalina ħafna tal-batija, għax minna nġib u l-dima li għapassjoni kotta, per minn fija sagra, ta' ġobni, jazgħobni ma ta' tajtru zero tal-batija. Prost. Għax fija sagra tabdes. U għani tolbu kafna, anke għax tal-bqijak bħaltana, l-kol kem maħna jinstema jitlob ħafna l-konverzjonijiet. Ġesù tant jixtieqati. Il-konverzjonijiet hekk għalinna, tajjeb, qed għadilna da wieħed mill-messaġġi importanti f'talud għall-konverzjonijiet biex induru lejn Ġesù. Kun imbirka. Mami qegħdin nitkellmu? Mami qegħdin nitkellmu? Nitkellem li fadel ma' Lorenz. Ejdinna Lorenz. Ħana għandek. L-għonisni li benedixt u proset ta' sewa ta' qudisa. Grazie. U sorprendetni, għax kodem s-sanik il-ġimma, jekun i-preparata li. U ġej il-ġimma u kol tibżax ġej jina għadat, u x-tinkwita. Mela tengu. Lele, di ekstra, ta' jina ekstra Don Juan għalli xira u fil-Madonna tal-Lord namlu ftit talpu kol. Illum il-festa tal-mamma tiegħi nistaniet, l-Immakolata Konċezzjoni, l-Ennet, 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 imma fl-istess kien il-Madonna waħda biss ngħid. Il-kuruna grazzja tagħha li dan 60 sena żwieġ sentejn ir-Rusija u minn l-Rusija dejjem bir-Rosario nagħmel mara. Dallum stess nidħu anke tliet darbiet kuljum. U l-ikbar arma biex nħilsu minn dak il-muqżis ta' Satana għax dak ngħidu tajjeb niska titriha s-soru għal-Rusina li dinha jruh. U toħ mill-lar. L-għarma. Veru. U jħinsek minn kull gwaħi, besta t-tama fil-Madonna. S-sintet u monotona, le mux veru. Għaxina, marra dem li dela għadek tobni, marra dona l-Madonna. Mux jekku, ma t-iddejax ta' idela. U toħu pjaċintis, u toħu pjaċintis maħat ejlek, u mela le l-ores, u mela maħan box wins. U għek il-Madonna, jina t-iddejraċi, mrekko d-dokafnaħi. Kien ikun qasija sabiħa f'kantuniera, ma għedni nagħmlu sitla ngħidilha li hemmhekk il-Madonna tittiġi u mhux talli ġiet, għamiltilha niċċa tatmel bidej ħoli. Bil-Bernardino, bil-ġebel rustiku anke materassin kollu, bil-nibre żgħarru. Eċ il-veru di vot ħafna ma' Madonna tal-Ordin. Grazzi ħafna Wensu, unsellilek għal xi ħaġa. Selli ħafna għall-papa. Ejja, bil-qatt kollu. U nitqek nibdejhom il-ħutni. L-għedin jisimawni, il-kuruna s-solvinna l-problemi kollan kwaħt il-dollars u nitolbu għadak ħutna li talbu, biex nitolbu għalihom għan li nistaħu biex nitolbu għalihom. Grazzi, grazzi għafna. Benedizzjoni u berikna. Kun imbirek, għandu raċe għalikom, Paolo, il-talba ta' Rosario. Zem xsibit għandi f-mokħi fader palissa. Wahda fakkartuni f-meta missieri kien jiġborna it-tlet aħwa li konna żgħar fuq is-sodda u qabel ma jispiċċa Rosario m'għandek ċans taħseb biex torqod. U għandek sepp ieħor, Fader, kieku qed nistħajjer.
kikuna l-Madonna Mana unek stajdilna. Titlux tordu minna ma tejdu il-talba ta' Rosario. Praset. Maria. Jina sejna nkompli ma dak li qal Lorenz fej semma l-xitan. Jekk nemmnu, aħna dejjem irridu neħilsu mill-ħażen fid-dinja. Issa jekk nemmnu li dak li jgħidu l-eżorċisti jgħidu li waqt eżorċiżmu, ix-xjatin jgħidu li r-Rużarju jkun kull sliema qaddisa tagħtihom daqqa ta' martell fuq rashom. X'jibqa' minnhom? Naħseb jaqbel ngħidu ħrieħin kollu. Kieku nafu, kieku nafu. Xi grazzi kbar u intom taħsbu li Ġesu ħajqod jibatilna lill-ommu. F'daw il-postijiet u kważi l-ewwel ħaġa li tgħidilna biex nitolbu r-Rosario għalxejn. Mhux għalhekk nitolbu r-Rosario. Tajjeb, l-aħħar tnejn malajr ħalli ngħaddu mal-ewwel għat-talba ta' Rosario. Tajjeb. Ma mi qegħdin nitkellmu? Miegħi? Miegħek, miegħek. Ħa ngħidlek naqab Father. Jiena Meta kelli meta tal-gwerra fl-aqwa ta' gwerra bil-Forzi Tu kelli 10 snin. U dejjem ngħid, nabqa' ngħid, jiġifieri llum sena laqs sabot minn sena. U nibqa' ngħid dejjem illi l-Rosario salva lil Malta. Żgħir. Għax barrek jiena dejjem niftakar, jiġifieri ta' tifellu kont. Ġifri għaxek xie għaxar. Fisċelter kullħat jitlob il-talba ta' Rosario, ġveru. Għandijek jena. Eżat. Burderi, uniftakar it-traqtana u ħafna toro, nisa juħorġu barra, jinġabru. Skużi? Inti ma tfejx il-televizjon, ma jimportax qed nisimgħuk, imma naħseb li veru l-messaġġ tiegħek ħajkonna naqtaw li ftit. Il-messaġġ tiegħek huwa li Malta salvata Rosario, kellna bżonn anke bħalissa nitolbu ħafna għar-Rosario. Kun imbierek, ma mi qegħdin nitkellmu, tinsewx dejjem baxxu s-set ta' televiżi għax inkellem anke biex nistgħu nikkomunikaw flimkien. Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes. Father, Toludo, ma nafx jekk tafx bir-Rosario, ma nafx jekk tafx bir-Rosario. Hello. Naħseb li qed tismani. Aha, aha. Ejli. Ma nafx jekk tafx, bir-Rosario ħaj. Din kienet. Hello? Qed nisimgħuk. Kienet waqqitu Santa Filomena. Santa Filomena kienet tifla ta' 13 sena. Fil-qosol ġiġa qegħdin kontra l-ħin, qegħdinna. Konna, aħna konna. U kif jingħadda r-Rosario ħajx ma nafx bejn. Issa fejna fin ir-Rosario dejjem huwa ħaj, kull Rosario li ngħidu huwa ħaj. Imma konna ħadna commitment li kulħadd jgħid posta li min tix tinsema Father. Mela, ħu paċenzja. Minix qed nisema għax inti ħallejt it-televixin biex hawnla. Inti trid tikkomunika magħna fuq it-telefon. Ta għalhekk minix qed nisema. Għal darba oħra forsi importanti li meta nużaw il-ħin sar il-ħin l-aħħar waħda ħalli ngħaddu mal-lew, skużani kellha naqtala, imma la ma tkunx qed tobdi l-istruzzjoni li nkunu qegħdin tuha l-aħħar waħda. Eħe? Ħanejlek Father, l-ewwel qed nipaċi magħkom. Miegħek ukoll. U nirringrazzjak tal-qudisa sabiħ li għadkom kemm għamiltu. Fader, jiena rejdu r-Rosario, ma rejdu r-Rosario, ma rejdu. Mela li? Għax, qabel xi darba ilu żmien kien jgħidu miegħi r-raġel, imissa qegħdin fl-istamità. Kif jismawni ngħid ir-Rosario jalqu l-bib biex skur ma jisimgħux. Itlob naqra lihom. Mela le, ħafna. Għandi żewġ ġuvintu, tfajla u r-raġel. Ħanejlek, il-ħażen ma tantx ieħu pjaċir bit-tajjeb. Ta' uni għafjem. L-axar komment ma l-ewel, l-axar persuna, ma mi għedin nitkelmu. Eħe, ta' jie fax il-ħin u għaddej u għanna program jħor. Ma mi għedin nitkelmu? Yes? Hello? Yes? Father, aw. Ejdinna. L-ħagġa proset, u ta' jtib bieċċi li sa' t-edera għada, maċillum, ma niflaħsa sa' mun nimtet. Proset. Ma kħedna t-fossi għada nkun aħjar. Mhm. Gini Rosario, taf xneftakar, kif salvajna mill-gwerra,
Proset. Fi shelter, vero. Ejja, unitolbuh bħalissa, unitolbuh bil-qalb, ħalli isalvana anke minn din gwerra oħra li aħna qegħdin ngħixu bħalissa. Ħajkolli naqtalek għax qed jemnuna l-ħin, kun hemm biegħ ħnibdu mal-ewwel talba ta' Rosario kompli kun magħna. Tajjeb, l-intenzjonijiet? Inkoblu b'dawn it-telefonati. Nitolbu għal żewġ anzjani mill-Imġar. Nitolbu għal mara minn ħall-Qormi, għax bagħti bl-anzjetà. Mara minn Naxxar tixtieq nitolbu għar-ruħ ir-raġel tagħha, Alfred Ciberras, u għar-ruħ omma u missiera, Annunzjata u Carmelo Qormi. Persuna tixtieq li nitolbu ħafna at-tfal tagħha biex jersqu lejn Alla. Persuna li tixtieq li nitolbu għar-ruħ Annetto Sajt, li jalaq 2 sena u 5 xhur mejjet, u għar-ruħ Lucian Kakija li jalaq 42 sena mejjet. Nitolbu għal-mara minn San Ġiljan għax tbagħti bl-anzjetà. Talb għar-ruħ Mario minn Marsa Xluq u għar-ruħ missiera John Karabot. Mara tixtieq talb għat-tifla għax għandha ħafna inkwiet. Om tixtieq talb għat-tifla u n-neputijiet. Om tixtieq talb għal-koppja għax ħaduha kontralla għax ma jistax ikollhom tarbija. Nitolbu għal-tifla minn Birżebbuġa ta' 4 snin li daħl l-istar il-lejla. Nirringrazzjakom ħafna. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Ma daw l-intenzjonijiet kollha. Qed nistieden li ilek Marija kumpanjana f'din it-talba ta' Rosario. Alla tagħna sma t-talb tagħna li sejna wieqaf magħna. Glorja lill-Misier u lill-Iben. U lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana. Ġesu ġulet għalina rridu kombinire mbħana. U ġesu tijie jaffrinna l-mobietna, ħarisna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' għanina tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawla, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, tagħmet fi Ġmara Ġordana. Fissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kun huma tina l aħfrilna rbudietna għalma naħfru l-minuħati għalina. Ma ddaħħalniex fit-tiġrid, deħlisna minn tenina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbi, issa u fissija tal-mewtana għammi. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost il-nisa. Imbirak il-frota ġuftijak ġessu. Adisa Mario Mala. Lopalina mitibi. Il-sawfissija tal-mewtana. Slimalik Maria. Bi-grazzja mimlija l-mulej miak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirak il-frota ġuftijak ġessu. Adisa Mario Mala. Lopalina mitibi. Il-sawfissija tal-mewtana. Slimalik Maria. Bi-grazzja mimlija l-mulej miak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirak il-frot tal-ġuftijak ġessu. Addisa Marija Malla. Tlopalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija. Bi-grazzja mimdija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirak il-frot tal-ġuftijak ġessu. Addisa Marija Malla. Tlopalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Maria Santissima, orina l-intijomna. Għalik isma tal-tana. Ġesu tulet għalina rritkum b'nidem ħana. O Ġesu tijie jaffrinna d-nubietna. Ħarisna minnar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kolla. Speċjalment dawk li għandhom bżonn taħnina tijak. Ikkonsidrawni kontemplaw it-tieni misteru tad-daw. Tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu biddel l-ilma fl-inbit fit-tix ta' Kana. Missirna li jinti bismawit, jitqadis ismek, tiġi sant natek, ikun li trittint kif is-semek din l-art. Ħobżna ta' kuljum ma tina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minnu ħati għalin. La daħħalni fi tiġri, zdeħlisna mid-deni. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mitinbi. Issaw fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik isma' tal-btana. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek jaffrinna nnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkuntemplaw it-tielet misteru minn tad-dawn. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salta tagħna u sejjaħ għall-indiem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Għatina llum, għaffrinna d-nubietna, għama naħfru minnu ħati għalina. Tgħaddaħalniex fit-tiġrid, tal-isna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija. Bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Umbirka inti fost il-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, u lill-Spirtu Santo. Kifim il-bidu, saw dejjem, jibqa' dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti għandna, għalik jismat tal-tana. Ġesu twielet għalina, li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ikkonsidrawni kontemplaw ir-raba' misteru minn tad-dawk. Meta s-Senjur tagħna Ġesu Kristu fuq il-Montanja Tabor tbiddel quddiem l-Apostli tiegħu. Missierna li inti mis-semgħijiet jitqades ismek, tiġi saħtnatek, ikun li trid int kif is-semgħek din l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Ħafrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minnu ħati għalina. Għaddaħħanix fit-tiġrib, d-deħlisna mid-deni. Amen. Semalik, Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak, ġesu. Għadisa, Marija, Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Semalik, Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak, ġesu. Għadisa, Marija, Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Semalik, Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Għadisa, Marija, Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Semalik, Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Semalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Semalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Semalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Semalik Marija, bi-grazzja mimlija għal-mulejmijek. Imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, ġesu. Għadisa Marija Malla, l-palina mid-imbin, il-sawfissija tal-mewtana. Amen. Semalik Marija,
Grazie mlija l-malemijek. Imbirka inti fost n-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, titlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tagħna u tagħna. Amen. Sema lik Marija. Grazie mlija l-malemijek. Imbirka inti fost n-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, titlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tagħna u tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Liben, l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina l'inti omna ricca, sma tartana. Gesù, svegliate l'ina, rite con l'ina, rite O Gesù, ti è affrena al bidna. Alessa menarta ne fern, ho genna l'erbe e colle, specialmente a ocula che taranno il bzon. Nihnina ti è. Għamil sulaħar misteru min ta' dawn ta' s-sinju ta' Gesù Kristu waqaf l-Eukaristija bħala t-tifkira ta' misteru ta' li. Sijena li jinti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Ħobżana kuljum matina l-huma. Aħfilna d-dubietna, għalma naħfilu l-minuħati għalina. Għaddaħanix fi t-iġrid, deħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulimijak. Birka jinti fost n-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka jinti fost n-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak ġessu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, u lill-Liben, u lill-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issew dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek jaffrilna nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Regina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, jaħlewa tal-matana. Slim għalik lek inajdu, għalli xaħna turufnati u li teba, il-lek it-nejdu. Nkun olfu f'dana għwitta t-mu, ejja mela avukata t-għana, dawle ħnina daw klajnejn tijak tal-ħnina. Urina għara dana turufnament, s-sufru t-imbirek tal-ġuftijak, uħanina, uħija, uħilwa, uħveġna. Tlop għalina qaddisa Malla. Skont il-fehm għabżanijiet tal-Papa. Sirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-huma. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. Ma daħħalniex fit-tiġrib, deħlisna mid-dinja. Slim għalik, Marija,
Bi-grazzi unu di għal-mulej miħak. Imbirka jinti fost il-nisa. Birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija u Malla, il-kopalina mitimbi. Issa u fissija tanna, tanna. Gloria l-Misir u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kim il-bidu, s-sawdejem u jibqaldejem, tadejem, amen. Atijom u mulej il-mistriħ tadejem. Daw tadejem jintifu. Jistruħu fisslim. Amen. San Giuseppe ta' Absafe. Tlopalina. Vejxni qabeli t-walid. U Malla, tlopalina. Slim għalik, Marija. Bi-grazzi mumlija mulej miħak. Imbirka jinti fost il-nisa. Birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija u Malla, tlopalina mitimbi. Issa u fissija tal-nu, tana. Vejxni fit t-walid. U Malla, tlopalina. Slim għalik, Marija. Bi-grazzi mumlija mulej miħak. Imbirka jinti fost il-nisa. Birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija u Malla, tlopalina mitimbi. Issa u fissija tal-nu, tana. Vejxni wara t-walid. U Malla, tlopalina. Slim għalik, Marija. Bi-grazzi mumlija mulej miħak. Imbirka jinti fost il-nisa. Bilek il-frot tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija u Malla, tlopalina mitimbi. Issa u fissija tal-nu, tana. Gloria l-Messija l-Liben u l-Spiritu Santu. Kim il-bidu, s-sawdejem u jibqaldejem, tadejem, amen. Gloria l-Messija u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kim il-bidu, s-sawdejem u jibqaldejem, tadejem, amen. Gloria l-Messija u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kim il-bidu, s-sawdejem u jibqaldejem, tadejem, amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Tlob lina. Imqazza u Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om ta' Grazzja Talla. Itlob għalina. Om l-Iżjed Safja. Itlob għalina. Om l-Iżjed Nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om Blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-Aġeb. Itlob għalina. Om tal-Pariri Tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavori. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbi. Itlob għalina. Farax tal-Imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana m-misla mil-għajla u l-teba. Itlob għalina. Sultana m-tella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Qaddis. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li t-neħidnu bit tad-dinja. Afrena li t-tolbuk mulej. ħaruf talla li t-neħidnu bit tad-dinja. Ismana li t-tolbuk mulej. ħaruf talla li t-neħidnu bit tad-dinja. Ferna li t-tolbu. U għalla, t-leriet li ma tħabbira tal-Anġlu. Li bentijek isir bnidem fil-ġuf tal-Verġni b'Qazza Marija. Għatina li t-tolbuk. L-inna li nistqarruwa u malla. Nikunu mejunim li t-talb taħħa. L-istess Kristus jina. U l-iktar miraklu li jseħħu fl-Urd hija meta tingħata l-barka sagramentali. Kif se jiġi tingħata issa? Jew nitfgħu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu. Nitħolbu. U alla li f'dan is-sagrament tal-Aġeb. Ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek.
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda. Dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-salta. Għal dejjem ta' dejjem. Kien ikun imbierek Alla. Bierek li semm imqaddes tiegħu. Bierek Ġesu Kristu, veru Alla, veru bniedem. Bierek li semm ta' Ġesu. Bierek għall-qalb imqazza tiegħu. Bierek id-demm għażiż tiegħu. Bierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar. Bierek li Spiritu Santu Paraglitu. Bierka kbirhom Alla Marija Santissima. Bierka l-imqazza ma' kollatu konċizzjoni tagħha. Birek it-tlu glorius tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Vejxni Wom. Birek San Ġuseppe Parus kas-ismu tagħha. Birek Alla fl-Anġel Qaddisin kollha. Faħrumu li intom ġnus kollha. Għax kbira jitu bitu magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Waqt li nirringrazzjawkom. Dal-momenti li għamilna, flimkien nfakrukom li għada, nintaqgħu magħkom mit-tminja u nofs il-qudiem. Il-mulej magħkom, berkom Alla li jistakollha x'imsir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Il-lejli tajjeb il kulħadd. Lejlek kulħadd.